kritika lejn id-dimostrazzjoni nazzjonali organizzata mis-soċjetà ċivili li nbidlet fi protesta politika u partiġjana il-ħadd li għadda fil-Belt Valletta. Andre Kallus, membru tal-Moviment Graffiti, kiteb messaġġ twil fuq Facebook u qal li għandu riservi tiegħu dwar l-intenzjoni vera tal-organizzaturi li organizzaw din id-dimostrazzjoni. Organizzaturi li fi kliemu jagħmlu parti jew maqrib il-Partit Nazzjonalista, fosthom Michael Briguglio, kunsillier tal-Partit Nazzjonalista, u Manuel Delija, ex-kap tas-segretarjat f'dak li kien il-Ministeru ta' Ostingat. Andre Kallus żied li l-grupp tas-soċjetà ċivili inħoloq blana ħari tiegħu li jaħdem fuq l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Spjega kif minn żmien għal żmien is-soċjetà ċivili jitolbu reazzjonijiet fuq temi differenti minn organizzazzjonijiet lokali bl-intenzjoni tkun li dawn ifaħru u jappoġġjaw lill-Partit Nazzjonalista. Aġenda moħbija toħloq konfużjoni u naqqas ta' fiduċja, żied Andre Kallus. Ma' Kallus ingħaqad ukoll il-professur Godfrey Pirotta li qal li d-dimostrazzjoni kienet 100% partiġjana. Pirotta żied li ma jaqbilx li l-kelliema jirrepetu dikjarazzjonijiet politiċi bħal jitolbu għar-riżenja tal-Avukat Ġenerali. Godfrey Pirotta qal li jrid spjegazzjoni għaliex talbu għar-riżenja tal-Avukat Ġenerali għax mietet blogger. Intant qabel id-dimostrazzjoni nazzjonali, dawk li kienu mħajra jattendu staqsew lis-soċjetà ċivili jekk id-dimostrazzjoni kienet se tiġi indirizzata mill-politiċi. Raġel partikolari qal li kien se jattendi għad-dimostrazzjoni mal-familja tiegħu iżda sostna li kien se jitlaq minn fuq il-post f'każ li jitkellmu esponenti politiċi. B'reazzjoni l-organizzaturi tas-soċjetà ċivili wieġbu taw assigurazzjoni li l-ebda politiku ma kien se jindirizza d-dimostrazzjoni. Madankollu fost dawk li indirizza l-ġimgħa kien hemm propju Michael Briguglio li fuq il-paġna tas-soċjetà ċivili qiegħed imniżżel bħala politikant.